Raġel qed jiġi mfittex mill-pulizija wara nqabad minn kameras tas-sigurtà jisraq. Filmat li qed idur minn fuq il-medja soċjali juri l-mument li fih ħallil daħal jisraq minn ħanut tal-mobiles b'sikkina f'idu. Il-każ seħħ l-4 filgħaxija għal ħabta tas-7:15 fit-triq Mannarino f'Birkirkara. Fil-filmat il-ħallil jidher jassess il-ħanut minn faċċata, liebes berritta u mbagħad ftit wara jagħti s-salt u jidħol fil-ħanut, jeddet b'sikkina lill-kaxxier biex jagħtih il-flus. Hekk kif il-ħallil ħall-flus ma ntiżżagħżugħ 20 sena minn ħattart, ħarab bil-pass minn fuq il-post. Ħadd ma weġġa f'dan il-każ. Dwar dan il-każ għaddej inkjesta maġisterjali minn maġistrat tal-Assa Astrid May Grima filwaqt l-investigazzjonijiet tal-Pulizija għadhom għaddejjin. U f'każ separat, ristorant fil-Mosta spiċċa misruq fis-satra tal-lejl. Filmat li ppubblika s-sit tar-ristorant permezz ta' messaġġ fuq il-paġna ta' Facebook spjega kif ir-raġel li nqabad mill-kameras tas-sigurtà daħal fir-ristorant inkiss, fetaħ il-kaxxa tal-flus u serqilhom il-flus li kellhom fil-kaxxa tal-flus. F'mument minnhom ir-raġel intebaħ li hemm il-kameras tas-sigurtà u għatta wiċċu. Il-każ ġara bejn il-lejl tal-Erbgħa u l-Ħamis u fil-jum tal-ġimgħa l-Pulizija arrestat raġel ta' 49 sena minn Raħal Ġdid bħala suspettat li wettaq din is-serqa. Huwa mistenni jitressaq il-qorti.